Il-Ministru għall-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi tenna l-appell importanti li qed jagħmel il-Gvern għall-ġustizzja wara l-każ marbut mal-mewt ta' Gian Paul Sofija. Appell il-Gvern qed jagħmel u li dwaru qed jintalab vot fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament, biex kull min responsabbli iwieġeb quddiem il-qrati kriminali u jew ċivili. Fuq ix-Xandir Nazzjonali waqt il-programm Extra, Zrinzo Azzopardi spjega l-inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Marzjan Farrugia li nħatret bl-aktar mod trasparenti fuq il-każ. Għandha setat u lodda kollha neċessarji biex taraf li ssir magħrufa l-verità kollha u li l-ġustizzja ma tħares lejn wiċċ ħadd. L-enfasi tagħna tibqa' waħda li sseħħ ġustizzja. Ġustizzja biex min għandu xi jwieġeb, iwieġeb dak kollu li tagħti l-liġi ta' pajjiżna. U dan irridu isir bl-aktar mod spedit, bl-aktar mod biex ngħidu hekk fl-iqsar żmien possibbli, għaliex nifhem illi xi ħadd li jkun familjari ta' vittma, l-istennija ta' dawn l-inkjesti huma xi ħaġa qiebsa ħafna. Id-diskussjoni fil-programm ta' Xavier Balzan komplet ukoll dwar l-iżvilupp u s-settur tal-kostruzzjoni. Bil-Ministru għall-Ippjanar jgħid li rridu nitkellmu dwar aħjar milli aktar. Qal jrid ikun hemm qabża fil-kwalità b'direzzjoni ċara lejn is-sostenibilità. Bini ta' aktar energy efficiency, bini illi id-dera tiegħu tkun aħjar, u naħseb illi hemm barra hemm kunsens illi dan is-settur fil-waqt li kulħadd jaraf l-importanza tiegħu, però naħseb illi n-nies qiegħda wkoll tistqar b'mod aktar ċar illi hemm affarijiet illi hemm bżonn ikomplu jiġġeddu. Il-fatt illi inti jekk xi ħadd jiġi jagħmel proġett idejk, irid iħalli l-inqas impatt. U li fuq kollox illi l-affarijiet isiru b'mod aħjar minn dak li drajna naraw li seħħ. Dwar imbagħad id-direzzjoni li għandu pajjiżna kien mistoqsi d-deputat nazzjonalista Rajin Kallus li bħalka Bernard Gregg semma l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista li s-sena l-oħra kien irriġettat mill-poplu. L-istess programm li kien mimli żbalji anke dwar is-suppost setturi ġodda li ma kienu ġodda xejn għax diġà jeżistu f'pajjiżna bħal 3D printing. Anzi, il-manifest elettorali tagħna kien l-iktar ibbażat fuq il-ħolqien ta' niċeċ ekonomiċi ġodda. Il-Ministru għall-Ippjanar kompla jispjega riformi li qed isiru fosthom anke b'implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet li joħorġu mir-rapport tal-imħallef emeritu Lawrence Quintano li wettaq l-inkjesta maġisterjali fil-każ ta' Miriam Paċ. Zrinzo Azzopardi ma semmix biss il-ħolqien tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni, imma anke t-tisħiħ tagħha fosthom biżieda issa ta' spetturi biex jinfurzaw il-liġijiet. Dan apparti li issa l-Gvern qed idaħħal riforma importanti oħra tal-liċenzjar tal-kuntratturi li se tara li tirregola b'liċenzja min jiskava iwaqqgħu jtella l-bini skont kriterji stabbiliti. Taħna t-tirtana huwa illi kull min jaħdem f'dan is-settur irid idaħħal l-applikazzjoni tiegħu sal-aħħar ta' Ottubru biex minn hemm il-qudiem min ma jkunx applika mill-ewwel ta' Novembru ma jkunx jistaħdem. U hemmhekk ħajjibda proċess ta' skrutinju biex naraw min ħaqqu u min ma ħaqqux. U naħseb li din hija il-fatt li jkollok liċenza ifisser li jkollok element ta' kriterji li tilħaq. Eżattament.